Arijiet mumiex il-ħajja tiegħu dejjem l-istqarrijiet huma shots, snapshots jgħidulhom li urid jiffoka fuq kitibhom fit-398 meta kien isqof diġà Sant'Agustin. Hemm min jgħid li kitibhom għax-xaħat id-Donatisti kienu għajruh għalu bravu x'isqof għandhom il-Kattoliċi mara kellu tifel Diodat jiġġerra kulħadd jafu, però kien hemm ukoll wieħed pagan grammatiku li kien jgħalmu lil Sant'Agustin għal jiena nafu lil Sant'Agustin mhux se jbellaħħilna li sar qaddis huwa għarif għax għallimtu għal u dak napprezzaw fih l-erf. Imma Sant'Agustin li tjuri fit-398 snapshots mill-ħajja tiegħu. Allura, pereżempju, jgħidu li ma x'għandax taqsam is-serqa tal-Lanġas li jirrakkonta fit-tielet ktieb tal-istqarrijiet. Tiskanta x'joħroġ mis-serqa tal-Lanġas, pereżempju biex ma ntawwalx, il-fatt li għamilha ma' ċorma tfal biex juri li l-ħbiberija hija periklu. Il-ħbiberija li ma jkolli skop ta' għaqda għal xi skop nobli hija ta' periklu. Għala dis-serqa tal-Lanġas għamilha ma' diċċor ma' tfal bil-lejl għax Islam jistor, allora il-fatt li saret fil-għaxija fit-tard kienu jiġġerrew barra u raw dis-siġra ħirġa minn ġo għalqa kien għadhom aħdar il-Lanġas għalaqqas biex nikluħ biex juri il-gravità tad-dnub illi kieku kielu tgħid ħadu xi ħaġa tajba. Imma għalaqqas biex niklu għal-ħnieżer kien tajjeb għal-imma qtajnieh u tfajnieh il-ħnieżer. Ġifieri d-dnub jisu sar kapriċċjożament ma' ċorma tfala x'waħdu ma kienx forsi jagħmilha l-biċċa bil-lejl biex id-dlam jistor id-dnub, jaqtaw dal-Lanġas għadu waħda raqqas fih ħajra ta' xejn u biex jitfgħuh il-ħnieżer. Issa diġà l-element tal-ħnieżer għandna il-parabola tal-Iben il-Ħali. Ġifieri meta Sant'Agustin qed jirrakkonta fit-tielet ktieb dan l-episodju, hemm teoloġija sħiħa warajh. Għalhekk għażel dak l-inċident u jagħżel inċidenti oħrajn illi ma jfissrulniex il-ħajja tiegħu imma juruna fażijiet tal-progress tiegħu spiritwali, tal-mixja tiegħu u fl-istess ħin jagħti tweġiba lil minajru għallu bravu Agustin ta' Epona x'isqof fih il-minajru biex jurjom ma kellhom bżonn ixerduha jew ġibuha fil-gazzetti jew fuq ir-radio għalhom ħanedilkom jiena x'għamilt, ħanedilkom ħajti x'inhi. U jibqa' sejjer sa ktieb 9 fejn jagħti l-ħajja ta' ommu Monika, l-unika source li għandna materjal biex tagħmel il-ħajja tagħha jiena ktibta wkoll il-ħajja ta' Santa Monika mill-istqarrijiet u il-mewt tagħha u mbagħad hemm il-ktieb 10, il-famuż ktieb 10. Meta jaslu hemm hemmhekk l-istorja tieqaf u jidħlu min jaqrah mingħajr ħanejtek daqsxejn iktar tarif. Hemm jidħol fi kriżi għax il-ktieb 10 huwa fuq iż-żmien, fuq iż-żmien. Iż-żmien għal Sant'Agustin kien biċċa u ġeħta ras enormi. Meta beda żmien x'inhu dal-fenomenu ta' żmien illi dak li għadni kemm telaq dak li se ngħid għadu ma ġiex u l-ħin tissa diġà split second telaq li qed ngħid imma ġej deħel ieħor. Din aħna il-flow of time, il-mixja l-iżvilupp ta' żmien ibelħek kieku toqgħod tirrealizza. Sant'Agustin kien ilu speċi it-teħ fastidju di ta' żmien x'inhu u fil-ktieb 10 li twal ktieb fl-istqarrijiet jagħti spjegazzjoni li għadha valida sal-lum filosofika ta' żmien. Il-ktieb 11, 12 u 13 l-istess il-Ġenesi imma x'għandu x'jaqsam l-ewwel kapitlu tal-Ġenesi l-ewwel kapitlu nofs ta' ktieb tal-Ġenesi tal-Iskrittura mal-istqarrijiet pereżempju. Fil-fatt kien hemm żmien l-istqarrijiet meta kienu jippubblikaw biss l-ewwel 9 kotba il-ħajja tiegħu. Jaħallu barra l-10, 11, 12, 13
Mbagħad kien hemm inqabeż fuqha dis-sistema illi il-ktib tal-Ġenesi x'inhu. Il-ktib tal-Ġenesi huwa il-bidu tal-ħajja tal-bniedem. Għandek il-ħolqien, il-waqa u li Alla reġa' refa' l-bniedem. U l-ħajja ta' Sant Wistin x'inhi? Il-ħajja tiegħu kif il-bidu, il-waqat tiegħu u li jerġa' jqum. Ġifri, u bil-ġenjalità tiegħu kollha, right, ġifri il-pattern huwa dak, ngħidu hekk il-forma hija preċiżament din. Il-bniedem, il-ħolqien, il-waqa u l-fidwa jerġa' u l-ħajtu hija dik, il-ħajja ta' kull bniedem, ta' ġifieri, imma u bil-ġenjalità tiegħu qabad dawn għax marbuta mal-istqarrijiet il-ħajja tiegħu jekk ta' fil-ewwel 9 kotba ta' ma naqgħat id-data l-uniku isem il-ftit ismijiet li jidhru huma Tommu, Monika u Missieru Patrizja, Pija, għax ma rridx jagħmel biografija Sant Wistin, ma rridx jagħti ħajtu, Sant Wistin irid jagħmel ħajtu l-bażi tal-ġrajja ta' kull bniedem li l-ħolqien, l-iżbalji tal-bniedem u r-riġenerazzjoni tal-bniedem.